L-20 sena tal-ekirix, minn April fuq 1. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borċ prezenta il, il prioritàjiet ta' Malta għall-Organizzazzjoni ta' Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE waqt diskors li għamel fil-Kumitat tal-Ambasċaturi tal kunsil tal europa fi Strasburgu. Il-Ministru Borċ sostna kif l-OSCE u anke il-Kunsill tal europa u marraċ ta' daw l-fdan iżmin diffiċli għaddeja minnom id-dinja. Għawnek saħaq li Malta li tħares u tiżgura il u l-valuri fl ta' Helsinki u l-karta ta’ Pariġi. Sosna liż żoċ organizzazzjonijiet għandhom bosta’ miri komuni, fosthom li kunem sigurta' sigurtà u stabilta, fil-reġun i bbazati fil l-valuri drittijiet umani, id-demokrazija u anke il nadrit. Il-Ministru Ijenborċ sostnaw koll dwar il-bżon ta' aktar kollaborazzjoni bej l osi u l kunsil tal ewropa dan fil-dawl li Malta etħeji għal-Presidenza tal kunsil tal-Europa bejn meju u novembru tas sena dihla. Il-tajt ma' segretarju ġenerali kif koll il-tajt ma' l-ambasġaturi kolla tal-membri ta' din l-organizzazzjoni ta' dan il-Kunsil illi Malta il-sena diħla ser tkun eħda ti' presiedi. Għajta unek mux bis bħala ministru ta' l Ta' Malta izda fuq kollux bħala chairperson ta' l-OSI. U spiegajt kif il-priorita jittana u ma' ħafna ta' din l-organizzazzjoni u kif il-nistaw unko pru naħdmu